Stħarriġ miġbur fuq livell Ewropew dwar is-sodisfazzjon u l-kwalità tal-ħajja wara li l-Maltin huma kuntenti bil-ħajja li qed jgħixu u bis-servizzi pubbliċi li qed jiġu offruti. Dan hekk kif fil-maġġoranza tal-kategoriji ta' dan l-istħarriġ Malta klassifikat mal-ewwel 3 postijiet fost il-pajjiżi Ewropej. L-istħarriġ juri kif Malta klassifikat l-ewwel fis-servizz ta' childcare u t-tieni f'diversi kategoriji fosthom l-edukazzjoni, l-akkomodazzjoni soċjali u s-saħħa. Dan ma kienx l-uniku riżultat li s-servizz pubbliku Malti irnexxielu jikseb kif is-sit servizzi.gov irnexxielu jikklassifika fl-ewwel post fost l-aqwa servizzi governattivi fl-Ewropa. Dan is-sit ġie mfaħħar minn bosta għal mod kif issimplifika u ġabar is-servizzi kollha taħt saqaf wieħed. Preżentament dan il-kunċett joffri 800 servizz illi wieħed jista' jsibhom kollha online 24 siegħa kuljum. Is-Segretarju Permanenti fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mario Kutajjar għalli dak li kiseb pajjiżna jawgura tajjeb biex inkomplu mexxin il quddiem bil-pass li jmiss ikun illi tinbena sistema infrastrutturali ta' informatika li taqqat is-servizzi u d-dipartimenti tal-Gvern kollha flimkien. Wasanna sawwax għandna viżjoni ċara li hija servizz aċċessibbli għal kulħadd 24 siegħa kuljum, imma tiġa qed naħsbu għall-viżjoni ta' wara li hija l-prinċipju li inti tikteb darba lill-Gvern u allura dik trid investiment qawwi fejn tidħol l-infrastruttura fejn jidħol l-IT biex allura d-dejta tkun tista' timxi minn dipartiment għal ieħor u mbagħad minn hemm imorru għas-servizz ta' eċċellenza. Is-Sur Kutajjar spjega li dak li kisbet Malta ġie wara 5 snin ta' ħidma. L-ewwel pass lura fl-2013 kien li ġew mħarġa iżjed minn 13,000 ruħ illi jaħdmu fis-servizz pubbliku f'diversi livelli fosthom ta' masters u degrees. L-ewwel 5 snin ta' korp ta' segretarji permanenti kienu wieħed illi wassal biex is-servizz pubbliku kien wieħed illi ġab miegħu riformi b'saħħithom u li ħallew effett fuq iċ-ċivil.